Mr. Speaker. Ħan iddikjara li ħan appoġġja minkejja li ovvjament insiba diffiċli biex nagħmel hekk bħala rappreżentant elett mill-poplu fisem il-Partit Nazzjonalista din il-mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni. Hekk iddikjara Jeffrey Policino Orlando meta indirizza s-seduta parlamentari li jiddiskutit il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni Laburista illi talbet riżenja ta' Richard Kakija Caruana. Policino Orlando qal li hemm minn tal-inqas 10 deputati nazzjonalisti oħra li fi kliemu xtaqu jivvotaw bħalu. Li hawn tal-anqas 10 deputati oħra sħabi li jixtiequ minn din in-naħa tal-Kamra li jixtiequ jagħmlu hekk ukoll. Id-deputat nazzjonalista tenna li huwa fatt magħruf li Kakija Caruana huwa wieħed mill-aktar persuni influenti f'pajjiżna. Huwa fatt rikonoxxut universalment f'dan il-pajjiż li s-Sur Richard Kakija Caruana għandu influenza kbira fuq numru ta' ġurnalisti u artikolisti. Is-Sur Richard Kakija Caruana huwa bla dubju wieħed mill-individwi l-aktar li għandhom poter u influenza f'Malta. Kakija Caruana huwa persuna assoċjat mal-oligarkija. Huwa fatt rikonoxxut universalment f'dan il-pajjiż li s-Sur Richard Kakija Caruana għandu influenza kbira fuq numru ta' ġurnalisti u artikolisti. Is-Sur Richard Kakija Caruana huwa bla dubju wieħed mill-individwi l-aktar li għandhom poter u influenza f'Malta. Policino Orlando qal li Kakija Caruana juża wkoll l-influenza tiegħu man-nies fuq il-medja u semma lil dawn in-nies bisimhom. Hemm imbagħad ġurnalisti u artikolisti oħra li jiddependu mis-Sur Kakija Caruana u mir-relazzjoni li għandhom miegħu biex jibqgħu jiggwadanjaw b'mod personali. Dawn insejħilhom l-akkolliti tiegħu. Kull min għandu nitfa' sens once again ta' dak li qed jiġri madwarna jaf li ewlenin fost dawn hemm is-Sinjura Daphne Caruana Galizia, is-Sur Lou Bondi, l-Avukat Andrew Borg Cardona u Fadu Joe Borg. Għal Policino Orlando Kakija Caruana juża l-klikka tiegħu biex iwarrab mill-Partit Nazzjonalista lil dawk li ma jaqblux miegħu. Dawk kollha li ma jħoss li lesti ibaxxu rashom għalih fil-Partit Nazzjonalista jispiċċaw fil-mira ta' din il-klikka li fl-opinjoni tiegħi għamlet ħsara irreparabbli lil partit li ilni nimmilta fih għal dawn l-aħħar 33 sena. Ewlenin fost dawk li sfaw fil-mira ta' din il-klikka kien hemm Guido De Marco, Robert Arrigo, Nino Zammit, Luis Gallia, l-Speaker nifsu Michael Frendo u Jesmond Muljet. Kif tista' tikkonfoffa u timmanuvra biex twarrab? Jew għar lil dawn l-individwi validi li semmejt hawn. Individwi li taw tant għall-pajjiżna u għall-partit tiegħi. Individwi għal elezzjoni wara oħra kienu l-għażla ta' eluf ta' Maltin biex jirrappreżentawhom f'dik li għal-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż dan il-Parlament. U fl-istess nifs tippoża bħala sempliċi, with all due respect, civil servant. Dan huwa id-disprezz lejn is-sistema demokratika ta' pajjiżna illi wara Richard Kakija Caruana, sostna Jeffrey Policino Orlando.